Iċ-ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat juru li sal-aħħar ta' Lulju li għadda Malta kellha r-raba l-inqas rata ta' qatt fost it-28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Għal dawn l-aħħar xhur Malta baqgħet iżżomm posta fl-ewwel 4 postijiet fl-istatistika tal-Eurostat tal-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri għal Lulju juru li r-rata ta' persuni jfittxu xogħol f'Malta kienet ta' 3.4%. Kienu biss il-Polonja, l-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li kellhom rata ta' qatt ftit inqas minn ta' Malta. Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna kienet ukoll 0.4% inqas minn kemm kienet fl-istess xahar is-sena l-oħra u n-nofs tal-medja tal-Unjoni Ewropea li kienet ta' 6.3%. F'dak li huwa qatt fost iż-żgħażagħ ta' taħt il-25 sena, Malta b'9.8% kellha s-sitt l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi Ewropej. L-istatistika tal-Eurostat turi li kważi 40% taż-żgħażagħ Griegi huma bla xogħol segwiti minn żgħażagħ Spanjoli b'aktar minn 32% u żgħażagħ Taljani b'rata ta' qatt li tlaħħaq kważi id-29%. Ir-rata medja ta' qatt fil-pajjiżi li għandhom il-munita euro f'Lulju kienet ta' 7.5% filwaqt li kienet ta' 6.3% fit-28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea fejn ftit aktar minn 15,600,000 ruħ jinsabu bla xogħol. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evaris Bartolo laqa din l-istatistika u qal li l-ikbar sfida li għandu pajjiżna llum mhux il-qatt iżda nuqqas ta' nies biex jimlew il-postijiet tax-xogħol li qed jinħolqu. Fl-istess waqt qal li għandna l-inqas rata ta' qatt fost il-Maltin minkemm ilha tinġabar l-istatistika. Allura aħna rridu naħdmu fuq żewġ fronti fil-fema tiegħi. Inkomplu niżguraw tkabbir ekonomiku qawwi u ħolqien tax-xogħol għaliex il-kwalità tal-ħajja tal-persuni tiddependi minn kemm għandhom xogħol u minn kemm jaħdmu u minn kemm jaqilgħu. U mbagħad il-linja l-oħra li niżguraw li l-ħolqien tax-xogħol iġib miegħu wkoll titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Minkejja dawn ir-riżultati, il-Ministru Bartolo saħaq fuq l-importanza li nkomplu ntejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Aħna nieħdu gost naraw min jinvesti jagħmel il-qlieħ, imma importanti għalina wkoll li min jaħdem ikollu kundizzjonijiet tax-xogħol deċenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.